Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. U f'dak iż-żmien Ġesu qal: Tassew ngħidilkom, min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb, imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra. Dak hu ħalliel u brigant. Ma min jidħol mill-bieb hu r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ, in-naċ mill-leħnu jisimgħu u jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda b'isimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu u jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warah għax jisimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu għax leħen barrani ma jafuhx. Din il-parabola qalilhom Ġesu, iżda huma ma femux x'rid jgħidilhom biha. Għalhekk Ġesu reġa' qalilhom: Tassew ngħidilkom li l-bieb tan-naċ huwa jien. Dawk kollha li ġew sa issa qabli huma ħallelin u briganti, iżda n-naċ lilhom ma semmuhomx. Jien hu l-bieb, jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi salva, u jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Il-ħalliel ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra.